Mal-ħamsin oġġett li kienu jintużaw fil-kummerċ tal-imbit kif ukoll mill-industrija marittima fil-bidu tas-seklu 20 u li kienu jiffurmaw parti mill-kollezzjoni personali tal-familja Dakutros, issa qed jiffurmaw parti mill-kollezzjoni prestiġjuża tal-Mużew Marittimu. Dan wara qotja li saret mill-istess familja li għal 20 ta' snin fis-seklu 20 kienet is-sit ta' waħda mill-ikbar flotot ta' vapuri kif ukoll fost l-ewlenin fl-importazzjoni tal-imbit. L-artefatti se jitfaw iktar dawl fuq l-istorja riċenti tal-kummerċ tal-imbit ta' Malta kif ukoll dwar ir-relazzjoni mal-Greċja u pajjiżi oħra ġirien fil-vant tal-Mediterran. Buħut minnhom huma l-ewwel li qatt laqa l-mużew kif stqar magħna l-kuratur ewlieni Emmanuel Magro Conti. Dawn il-bdiet iż-żgħar imma kienu l-personali ta' baħri. Dawk id-daqsijiet huma apposta fit-tradizzjoni tal-bdiet il-kbar, l-istess għamla, l-istess fattura, imma fihom kienu jġorru jew l-ilma jew ir-razzjon tal-imbit tagħhom li nistgħu ngħidu huma rarissimi. Mill-kbar is-sib anke f'din il-kollezzjoni tal-Mużew Marittimu għaw numru sostanzjali, imma ta' dan iċ-ċokon tkun taf bihom tarhom f'inċiżjonijiet jew pittura anke barra minn Malta ma fil-kuntest Malti Maderu. Magro Conti fisser kif hemm ukoll artefatti li huma fost l-iktar bikrin fil-kollezzjoni Maltija li juru t-teknoloġija marittima li kienet tintuża dak iż-żmien. Propeller partikolari jidher bid-daqqiet fuqu, u antik ħafna bejn ħadu ħarandu l-1860 f'kelma waħda aktar minn 150 sena. Imma rridu ngħidu illi l-magni tal-istim għal dawn iż-żminijiet diġà kellhom ma' 30-40 sena. Imma dan huwa fost l-iktar bikrin li nsibu f'din il-kollezzjoni huwa Malta. Il-kollezzjoni tinkludi wkoll mudell tal-injam ta' wieħed mill-bastimenti li kien jintuża fil-kumpanija dak iż-żmien, fanali tar-ram u numru ta' għodot li kienu jintużaw waqt id-baħħir.